Meta ddaħħa l-isptar Mater Dei fl-emerġenza, għal-ħabta ta' tlieta ta' filgħodu, Rodri Grech kien klinikament mejjet u mill-ewwel beda jingħata CPR u hawn beda ġej lura u jieħu n-nifs. Minn hemm itħed mill-ewwel fit-taqsima tal-kura intensiva biex ikompli jiġi segwit. Meta daħal l-isptar deru feriti minn daqqiet ta' arma li taqtaw bil-pontafonu, ferita fuq l-lemin ta' sidru u anke fidu l-leminija. U li kieku ma sarux l-interventi meħtieġa, kieku żgur kien imut fil-post. Daħarġ mix-xita ta' żewġ tobba li meta seħħir każ kienu xogħol fid-dipartiment tal-emerġenza e kif daħal fir-rabajum tiegħu il-ġuri ta' Etienne Bartolo ta' 39 sena minn Birkirkara, magħruf bħala l-Vojt. U beda dej ġuri akkużat bil-qtil ta' Rodri Grech, magħruf bħala Ċina, ta' 26 sena fil-31 ta' Marzu tal-2017. It-tabiba Rebecca Gallia qalet li Grech kien daħal l-isptar u li ma kienx qed jieħu nifs iżda mill-ewwel beda jingħata CPR. Qalet li anke l-pols kien wieqaf u minħabba l-feriti li kellu jittieħed mill-ewwel għal sken u wara ddaħħal flight tiegħu. Minħa tiegħu it-tabib Thomas Armatis li kien ukoll xogħol l-emerġenza qal li jiftakar li kienet daħlet telefonata dwar persuna li kienet qalet daqqa ta' sikkina f'sidera. Qal li kif daħal der ċar li l-pazjent waqfitlu qalbu u ma bedix jieħu nifs. Ix-xut qal li daħħal apparat f'sider il-vittma minħabba l-pressjoni tal-arja u d-demm fil-pulmun u dan minħabba li jekk tidħol l-arja il-problemi ikomplu jikbru. Xed ukoll l-espert tal-informatika għal 20 sena fil-qorti, Martin Bajada, u tqabbad biex janalizza mowba issa persuni relatati fil-każ jew li jistgħu ikunu utli għall-każ u esebixxa data fosthom li wieħed min-numri kien immarkat bħala ċajna u orrajn kienu mniżla bħala Ċiniż tnejn, Raymond u Jordan Azzopardi. Martin Bajada qal li ma setax jieħu informazzjoni minn wieħed mill-mobiles minħabba li kien logged u biex jinfetaħ kellu jintbagħat għand kumpanija speċjalizzata barra minn Malta, iżda dan ma seħħ. All-akkużat qed jidhru l-avukati Edward Gatt u Mark Vassallo, filwatt li l-avukati Franco De Bono u Amadeus Cacchia qed jidhru bħala parti ċivili għan-nom tal-vittma. L-avukati Kevin Valletta u Maria Francesca Spiteri mill-Uffiċċju tal-Avukati Ġenerali huma l-prosekuturi f'dan il-ġuri.